Nisselmu l-kom il-ġdijt. Jun Oriana minn Zaforte Real Estate nil-għakom għal-edizzjoni uħra ta' Zaforte Property News. Il-lum, għandi l-pjaċin il-prezentalkom mux bis wahda imma zewġ proprietajiet li jinsabu fil-nofsinhar ta' Malta. Tlaqna naraw. Iż-Żejtun huwa villaġġ verament sabiħ u tranquil fil-parti tax-xlok ta' pajjiżna. Huwa kkunsidrat bħala wieħed mill-aktar parroċċi antiki f'Malta, waqt li l-parroċċa oriġinali kienet inbniet fis-seklu 12. L-isem ta' dan il-villaġġ ġej min-nisel Arbi u mill-kelma Żejtuna li tfisser żebbuġ. Iż-Żejtun huwa magħruf ukoll b'titlu ta' ġitta Beland li ġi moti minnant il-Gran Mastru Ferdinand von Hompeċ fis-sena 1787. Malli n-nitlu nsibu intrata fuq il-fil, bix-xorok u bit-tapit tal-madun tradizzjonali Malti. Issa qegħdin naraw waħda mill-erba' kmamar tas-sodda li hija wkoll fuq il-fil u verament imdawla. Noħorġu minn bib wiesa' għal ġolbitħa spazzjuża u għarjuża. Ejju nitilgħu mit-taraġġ estern għal fuq it-terrazza u mbagħad insibu aktar kmamar tas-sodda. Kif qegħdin taraw, din il-proprjetà żammet il-karatteristiċi oriġinali tagħha bħalma huma travi tal-injam. Insibu shower room kif ukoll main bathroom kbira bil-banju kantoniera. Nerġgħu ngħaddu mill-bitħa fejn insibu l-ħorża antika tal-bir. Apparti li l-qak ħafna dal-appartament li jinsaf l-ewwel sular f'binja b'żewġ appartamenti qiegħed jinbih b'amara inkluż fi prezz. Il-proprjetà hija miżmuma tajjeb ħafna u l-font jikkonsisti b'salott fireplace, kċina u pranzu open plan li huma spazzjużi u komdi, kamra tas-sodda prinċipali li għandha gallerija, kamra tas-sodda oħra u anke bitħa. Apparti minn dan kollu, l-appartament għandu livell ta' finishing tajjeb ħafna. Bib ta' barra bl-stained glass u bibin tal-gewba fuq ġewwa. Vantaġġ verament importanti huwa li dan l-appartament għandu nofs il-bejt tiegħu u washroom privata. Grazzi tal-li segwejtu dan il-filmat ta' proprjetà interessanti. Hija verament faċli biex norganizzaw żjara privata għal dawn il-proprjetajiet li għadkom kif rajtu. Kemm iċċemplu jew tibgħatu email fuq id-dettalji li qed tarawna hawn taħt u iqgħu ċejt nirranġalkom appuntament minnu fih. Tinsewx tagħmlu like fuq il-page ta' Zaforte fuq Facebook, tagħmlu subscribe maċ-channel tagħna tal-YouTube u titlu fil-Facebook u l-website u t-TV channel. Grazzi mill-ġdid u l-ġurnata tajba.